Mill-ġdid se jkun qed jittenna l-Festival tal-Arti li tant huwa l-qalb it-tfal, il-Festival Żuguzajk. Dan il-festival li qed isir għall-14 darba b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Malti għall-Arti jinkludi prestazzjonijiet u workshops għal tfal ta' kull età. Netnews kellem ma' direttur artistiku ta' dan il-festival Marta Vella li spjegatilna x-xogħol tat-tim tagħha fih dan spazju kreattiv sabiex ikun jista' jittella festival mifrux fuq 9 ijiem. Sena wara sena tal-festival dejjem jikber u dejjem naraw x'għan Inna ovvjament sena naħdmu fuqu għaliex isir f'kull Novembru. Din is-sena għandna programmi mżewwa b'xejn inqas minn 15 il-avveniment differenti, għandna 9 li huma lokali u 5 li huma internazzjonali. Jiġifieri kollox minn booking għal diskussjonijiet artistiċi biex inġibu daw is-settijiet minn barra minn Malta biex jiġu biex ovvjament l-udjenzi Maltin u Għawċin jieħdu gost bihom. Għall-ewwel darba f'dawn l-aħħar snin dan il-festival se jkun qed jonroġ mill-konfini tal-Belt Valletta b'uħud mill-prestazzjonijiet u workshops se jsiru wkoll f'Taslima u fix-Xewkija Għawdex. Iżda it-tfal x'għandhom jistennew minn dan il-festival li se jerġa' jittella din is-sena. Dan il-festival għandu programm għall-etajiet kollha minn 0 sa 16-il sena. Jiġifieri xi ħaġa li tolqot il-kulħadd ħajkun hawn żgur. Għandna ġeneri differenti, għandna sfin, għandna kant, għandna mużika, għandna teatru, għandna affarijiet klassiċi kif ukoll oriġinali li nkitbu ġew kommissjonati għal Żuguzajk, jiġifieri żgur ħajkun hemm xi ħaġa għal kulħadd. Dan il-festival se jkun qed jittella bejn il-15 u l-24 ta' Novembru bil-parteċipazzjoni ta' artisti lokali u internazzjonali, bl-istudenti li jattendu flimkien mal-iskejjel tagħhom jitlu b'xejn.